Xprunati minn sensiela ta' stħarriġ b'saħħtu tal-Awtorità tax-Xandir, l-istazzjonijiet wan jinsabu mimlija entużjażmu għall-iskeda tal-ħarifa. Dan hekk kif mit-25 ta' Settembru, it-televiżjoni u r-radju tal-istazzjonijiet wan se jimbarkaw fuq skeda impenjattiva ferm. One News se jżomm l-appuntament tiegħu b'bulettin ewlieni tal-aħbarijiet fis-7:09 ta' filgħaxija u aġġornamenti oħra matul il-jum. Il-programmi ta' ġrajiet kurrenti, Pjazza, One Week, Arena u Papers kienu ukoll se jissoktaw u flimkien magħhom wara s-suċċess tal-ġimgħa fil-pjazza fi żmien il-kampanja elettorali, dan il-programm se jsib postu kull ġimgħa f'din l-iskeda kull nhar ta' ġimgħa filgħaxija. Filwaqt li se jirtornaw għatta programmi, is-segwaċi tal-istazzjon se jgawdu wkoll minn oħrajn ġodda. Programmi popolari bħal Kalamita, Espresso, Aroma Kitchen, Il-Sin in-Nisa, In the House, Better Living, Pink Panther, On the Road, jaqaf 20 minuta, Dak li jott, flimkien ma' Nancy, Popcorn wara Issa, se jissoktaw f'din l-iskeda. Id-drama popolari Division 7 se tkompli kull nhar ta' erba' flaxija, waqt li Pupazz hija drama ġdida li se tixxandar fuq One kull nhar ta' tlieta. Mix-xena sportiva, One se jżomm il-programmi popolari l-argument Kick-Off u Żona Sport. Bilan li jkun l-istazzjon tal-familja kollha, se jirtornaw programmi bħal Perfect Match, Determinati, Hazard u Esperti. Programmi ġodda li jolqtu udjenzi differenti huma Tabor, Achieve u Roadway. Sa dan it-tant, l-iskeda ta' One Radio 92.7 ukoll waħda mimlija biktar minn 100 protagonist. One News jibqa' impenjat li jwassal l-aħħar aħbarijiet b'7 aġġornamenti tul il-jum. Fl-istess waqt, programmi dwar ġrajiet kurrenti bħal Sibt il-Punt ta' Manuel Mikallef se jibqgħu parti mill-iskeda. Għalkemm il-kwantità ma naqsitx, fuq kollox din l-iskeda se tkun fukata fuq il-kwalità u l-kreattività.